Somma ta' 355,000 euro qegħdin jitgawdew fil-qalba ta' 3 lokalitajiet li ħolqu jew sebħu spazji pubbliċi f'żoni urbani. Id-Direttur Ġenerali għall-Gvern Lokali Natalino Attard spjega kif total ta' 25 applikazzjoni minn kunsilli lokali differenti ġew sottomessi għal din l-iskema, fejn wara perjodu ta' evalwazzjoni intażlu 3. It-3 proġetti magħżula huma fil-Ħamrun, Taslima u l-Mellieħa. Is-Sindku tal-Ħamrun, Christian Sammut, spjega magħna kif permezz tal-iskema inħoloq spazju pubbliku mill-ġdid fejn qabel kien hemm parkeġġ. Minkejja l-ħolqien ta' dan l-ispazju il-parkeġġ mexa għal biswit il-ġinien biex bekk inħoloq bilanċ. Bażikament ħloqna dan l-ispazju ġdid hawnhekk fejn aħna bħalissa hawnhekk kien parking ta' 6 karozzi li permezz ta' traffic management aħjar daw ammexxejni f'post ieħor fl-istess triq u bekk stajna noħolqu spazju ġdid fejn in-nies tagħna jkunu jistgħu jiġu hawnhekk għattaw ftit ħin. Il-Ministru responsabbli mill-Gvern Lokali, José Herrera, stqar kif il-ħsieb wara l-iskema huwa li jinħolqu pulmuni f'żoni urbani fejn mhux biss isebħu l-madwar iżda jollu l-kwalità tal-ħajja tar-residenti li qattaw il-ħin ta' mistrieħ fihom. Huwa saħaq ukoll kif din l-iskema tikkumplementa skemi oħra li huma parti mill-viżjoni tal-Gvern intiżi biex joħolqu aktar spazji rekreattivi u ta' kwalità madwar il-pajjiż. Pereżempju, ħriġna skema fejn sostanzjali, ammonti sostanzjali biex irranġajna l-bandli fil-bliet u l-urħula tagħna, kellna skema li ngħidula slow streets, ġifieri il-areas fejn ninvestu fit-toroq u ma jkunx hemm dak it-traffiku kollu.